Hija ta' stmerrija li l-avukat tal-Istat Chris Soller jagħmel pressjoni fuq l-imħallef Giovanni Grixti sabiex jirtira r-rekkuża tiegħu jkompli jisma' l-kawża li jagħmel il-Partit Nazzjonalista ħalli jiġu rkuprati l-miljuni ta' euro misruqa lil poplu Malti minn Vital Stewart b'kompliċità mal-Gvern. Hekk iddikjara l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech fir-risposta tiegħu fil-primawla tal-Qorti Ċivili għar-rikors li ressaq l-Avukat tal-Istat fejn qal li akkosta kollox l-Avukat tal-Istat irid li l-imħallef jibqa' jisma' l-każ meta ddikjara li ma jridx ikollu konflitt ta' interess minħabba xogħol li l-partner tiegħu għandha bħala kuratur f'isem Stewart Healthcare. Bernard Grech qal li m'għandha ssir l-ebda pressjoni morali fuq il-ġudikanti li jkompli jisma' l-kawża meta hu jħoss li għandu konflitt ta' interess u dan fl-interess tal-ġustizzja għaliex il-ġustizzja mhux biss trid issir iżda trid tidher li qed issir. Dan kollu jfisser ukoll tnaqqir tal-libertà tal-ġudikanti. Bir-rikors tiegħu ta' 23 ta' Jannar spjega Bernard Grech l-Avukat tal-Istat qed jippretendi li jista' jisfida d-deċiżjoni tal-imħallef sedenti li jirrekuża ruħu mill-kawża għax jippretendi li ma ġewx segwiti il-proċeduri kif infissra fil-liġi. Ir-risposta tajt ukoll li ħadd mill-partijiet ma jista' jisfida d-deċiżjoni tal-imħallef għall-astensjoni jew rikuża tiegħu jekk huwa jħoss li taħt l-artikolu 733 tal-Kap 12 tal-Liġijiet ta' Malta hemm raġuni biżżejjed li jastjeni minħabba l-fatt li l-partner tiegħu ġiet appuntata kuratriċi għal parti involuta. Intqal ukoll li d-deċiżjonijiet tal-imħalfin dwar rikuża għandhom jiġu rispettati mill-partijiet u mill-konsulenti legali tagħhom u m'għandha ssir l-ebda pressjoni morali fuq il-ġudikanti. Ir-risposta ta' Bernard Grech tajt li l-pressjoni tal-Avukat tal-Istat hija ta' stmerrija u għandha tiġi imċanfra għaliex qiegħda tmur kontra l-libertà tal-imħallef Grixti. Ir-risposta kienet preżentata permezz tal-Avukat Edward De Bono u l-Prokuratur Legali Katrina Zammit.